Il-kap eżekuttiv il-ġdid ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, qed idaħħal paga ta' 128,000 euro fis-sena, informazzjoni li inżammet mistura mill-gvern u li ħarġet biss wara talba li saret mill-ġurnal Times of Malta. Steve Ellul ingħata il-kuntratt ix-xahar li għadda biex imexxi Infrastructure Malta wara li kontesta mingħajr suċċess fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista. Matul l-aħħar snin Infrastructure Malta affaċċjat numru ta' kontroversji e kif diversi proġetti infrastrutturali damu ħafna sabiex lestew, tant li l-istess entità ma kienx qed ikollha data uffiċjali meta proġett kellu jkun lest. Dan apparti li kien hemm numru ta' każijiet fejn toroq kellhom isiru għal darba darbtejn minn konvinjent kbir fuq residenti kull darba li jerġgħu jinqalgħu. Issa Steve Ellul ħapost Ivan Falzon u l-paga tiegħu tinkludi diversi perkaċċi. Fil-fatt, Ellul huwa intitolat għal paga bażika ta' 95,500 euro fis-sena li tiżdied b'1,000 euro fis-sena biex tilħaq it-total ta' 97,500 euro. Huwa intitolat ukoll għal bosta allowances fosthom ħlas ta' performance bonus, allowance tal-karozza li tilħaq l-4,700 euro fis-sena u allowance oħra ta' 2,000 euro fis-sena għal mobile. Dan jammonta għal żieda sinifikanti fil-paga għall-ex CEO ta' Project Green li kellu pakkett ta' 81,000 euro meta kien inkarigat minn din l-Aġenzija tal-Gvern. Din mhux l-ewwel darba li l-klikka ta' Kastilja imxiet b'dan il-mod biex taċevola lil dawk meqjusa tal-qalba. Bistejjer bħal dawn ikomplu ifakru f'dak li kienet qalet id-deputat Laburista Rosjan Kutajjar meta iddikjarat li kulħadd qed jitħanżer.